Il-Prim Ministru Joseph Muscat ipprova jirredikola l-kritika ħarxa li qed issir fil-konfront tiegħu tal-Gvern li jmexxi għal mod kif għadda medda kbira ta' art f'San Ġiljan lill-Grupp Korintja. Minflok ma wieġeb għad-deċiżjoni tal-Gvern li għaddi din l-art għal ftit miljuni minflok 800 miljun euro. Muscat ipprova jqabbel dan l-iżvilupp ma meta kienet ingħatat art biex tinbena Smart City. Iżda li ma qalx il-Prim Ministru li ż-żona fejn illum hemm Smart City kienet art mitluqa fi żmien meta sar dak il-ftehim f'fabbriki mkissra, żoni żdingati u b'valur baxx immens. Għaldaqstant proġett bħal dak żgur li jen biex il-prezz jitla l fuq fiż-żona qrib. Min-naħa l-oħra u fatt magħruf li l-prezz taż-żona li ta' dan il-Gvern San Ġiljan diġà u ħafna ola. Minnaħa tiegħu il-Perit Stephen Farrugia mill-Kumitat Tekniku tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA star fuq ix-xandir tal-Istat illi bħala għaqda tibqa' mħassba għal proċess kif se tiġi moddija din l-art. Naħseb jiena ma nkunx waħdi li ngħid tisma' l-proċess irid ikun l-ewwel ħaġa fair għal kulħadd u jkun on a level playing ground. Dwar dan, Muscat baqa' jinsisti biss li l-proġett u bżonn już fil-waqt li ddefenda wkoll il-proċess ta' valutazzjoni. Iżda l-Perit Stephen Farrugia tenna li meta tibda tilab mas-suq u mal-prezzijiet dan jista' jwassal għal xenarju mhux ġust għal żviluppaturi oħrajn. Meta inti tibda tilab mas-suq u tiddistortjah, allura inti qed tikkrea sitwazzjoni fejn mhijiex fair jew mhix level għal kull żviluppatur li jista' jkun interessat anke fi proġetti simili. Fil-waqt li nnota kif fl-aħħar xhur kien innotat slowdown fuq il-beħ tal-proprjetà, l-MDA sostniet li l-proċess tal-valutazzjoni għandu jirrifletti l-użu tal-art illum u kif proġettat. Sa dan it-tant għadha għaddejja wkoll pressjoni qawwija minn numru ta' qdiet u kunsilli lokali ħalli tissejjaħ laqgħa urġenti tal-Kumitat Parlamentari għall-Ambjent. Għaqdiet u konsilli li jnaqdu mal-kritika tal-oppożizzjoni kontra l-beħ ta' din l-art pubblika.